L-ewwel ħadd tar-Ramdan. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 1 sa 13. F'dak iż-żmien Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu raġa lura mill-Ġordan fejn kien tgħammed u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-Xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-Xitan qallu: jekk inti bin Alla, għid li din il-ġebla issir ħobs. Wieġbu Ġesu: hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Imbagħad ix-Xitan ħadu fil-għoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-Xitan: natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ingħatat lili u jiena nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu u qallu: hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-Xitan ħadu Ġerusalem, qiegħdu fuq il-quċċata tat-Tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħed minn hawn l-isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordinalhom biex jieħdu ssiebek sewwa u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġeb Ġesu u qallu: jingħad iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-Xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti lest tgħaddi minn żmien ta' prova? Ġesu kellu jgħaddi minn żmien ta' prova u tiġrib fil-bidu tal-ministeru pubbliku tiegħu. Il-kelma tempt bl-Ingliż normalment tfisser li tiġi imħajjar twettaq dnub. Il-kelma fl-Iskrittura hawn tfisser prova fis-sens ta' meta wieħed jiġi ippruvat u ippurifikat biex joħroġ jekk hux ippreparat għal ħidma li hu msejjaħ iwettaq jew le. Aħna ngħaddu il-piloti minn titjira bi prova biex naraw jekk humiex imħejjija sew biex itajru ajruplan. Bl-istess mod, Alla jgħaddi l-qaddejja tiegħu mill-prova biex jara jekk humiex lesti jew le li jiġu użati minnu għal ġid tal-oħrajn. Alla ġarrab lill-Abram biex hu jagħti prova tal-fidi tiegħu. Ġesu ma kienx l-eċċezzjoni għal dan it-tip ta' provi. Satana jibqa' jagħmel ħiltu kollha biex iħajjarna nażlu r-rieda tagħna fuq dik ta' Alla. Jekk ma jkunx jista' jħajjarna biex inwettqu dnub, anki dak gravi, huwa mbagħad jipprova jwassalna biex nażlu dawk l-għażliet li eventwalment iwassluna biex nitbedu minn dak li Alla irid minna. Ġesu kien imġarrab bħalna u reba fuq it-tiġrib mhux bil-qawwa umana tiegħu imma bil-grazzja u l-qawwa li taħ missieru. Kellu jħalli r-rieda tiegħu biex iwettaq dik ta' Alla l-missier. U irnexxielu għax rid joġob lill-missieru u fdaħ li kien se jagħtih il-qawwa biex jirbaħ fuq l-ostakli li jitfaċċaw fi triqtu. Il-mulej jagħti lilna wkoll l-Ispirtu Santu biex ikun il-qawwa u l-gwida tagħna u dak li jkun slana fit-tiġrib u l-prova.
meta aħna bruħ safja nirċievu lil Ġesu fit-tqarbin imqaddes, huwa Alla nnifsu li jsostnina u jqawwina bil-preżenza divina tiegħu. Mistednin ukoll biex nirrikorru għand Omna Marija li bħala Om tiddefendina, tħarisna u tqawwina bit-talb tagħha biex aħna nibqgħu imħarsa u ma naqgħux għat-tentazzjonijiet tax-xitan. Alla dejjem lest biex jagħtina dak li għandna bżonn biex ngħixu fit-triq tiegħu tal-imħabba u tas-sewwa. U inti tfittex il-għajnuniet li jixtieq jagħtik il-mulej biex tkun tista' tgħix fit-triqatu bil-qawwa u l-għajnuna meħtieġa. Mulej, kemtek iħajja tagħti l-ħajja u tnissel il-ferħ vera, ngħix bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. O Marija, Om qawwija, itlob miegħi biex inħalli ruħi tigwadanja mill-benefiċċji tas-sagramenti li l-Knisja toffrili. Għamel ukoll li jiena nafda fik u nirrikorri għandek bit-talba tant tal-qalbek tar-Rużarju. Amen.